Kif ma tistħux, miraklu, possibbli ħasba l-mizin, dawn huma bis-suħut mill-ħafna reazzjonijiet tan-nies għal rapportaġġ tal-medja laburista. Bil-kritika fuq il-medja soċjali tkun waħda enormi. Dan wara li tlieta uffiċjal tal-forenzika żvela fil-qorti il-bidla fl-ammont ta' drogi misruqa mill-beriks tal-AFM f'Alfar. Tant li issa qed jiġi rrapportat li mhuwiex minnu li nsterqet 226 kilo droga, kif kien iddikjara il-Kummissarju Angelo Gafà innifsu. Iżda l-ammont misruq dejjem skont ix-xhieda li jingħatat huwa dak ta' 132 kilogramma. U għalhekk l-ammont misruq huwa inqas minn dak irrapportat inizjalment. Dan bl-ebda mod ma jnaqqas il-gravità tas-sitwazzjoni. Anzi, kompla jitfa' aktar dubju fuq din l-istorja li seħħet ftit tal-ġimgħat ilu. Ir-rabja tan-nies kienet evidenti fil-kummenti tagħhom fuq il-medja soċjali, partikolarment taħt ir-rapport li għamlu tas-Super One. Persuna kkummentat li ma kienx hemm għalfejn jasal il-milied biex naraw pantomima għax qegħdin narawhom is-sena kollha. Dan fil-waqt li xi ħadd ieħor qal issa nilagħbuhom lotto, b'oħrajn jinsistu li mhux jemmnu dawn in-numri. U b'mod umoristiku kumment minnhom ħareġ bir-raġuni għaliex kien hemm il-bidla fl-ammont, għax meta wiżnuhom ma naqsux il-pis tal-basktijiet. U persuna oħra qalet tinsab mistaġba b'dan kollu, tant illi kitbet miraklu ieħor.